Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil attakka trust fund iddikjarat mill-Ministru Konrad Mizzi. Iżda kien irrappurtat li dokumenti tal-Awtorità Maltija s-Servizzi Finanzjarji jiġdu kif il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil huwa involut direttament f'mill-inqas żewġ trust companies li jieħdu ħsieb l-assi ta' persuni oħra. Żvela dan il-ġurnal l-Orizzont nhar il-ġimgħa fejn joħroġ ċar li Simon Busuttil għadu jidher bħala shareholder f'dawn iż-żewġ kumpaniji ta' trust bl-isem ta' The Alphabet Trustee u GSN Limited. Simon Busuttil u l-avukat tal-Partit Nazzjonalista Peter Fenech huma shareholders maġġuri tal-kumpaniji flimkien Mostin Sammut li huwa wkoll qrib sew tal-Partit Nazzjonalista. Il-ġurnal l-Orizzont għalli infurmat li għalkemm fl-2012 kien imbeda proċess ta' likwidazzjoni tal-kumpaniji, Busuttil u Fenech għadhom jidhru bħala shareholders f'dawn iż-żewġ kumpaniji irreġistrati fuq l-istess indirizz tal-kumpanija Gansam Holdings Limited u l-uffiċċju legali tal-kumpanija Ganado Sammut Advocates. Din il-kumpanija tgawdi minn direct orders u kuntratti pubbliċi taħt gvernijiet nazzjonalisti. Fil-Parlament Busuttil iżdażel li jkun partiġjan u jattakka lill-Ministru Konrad Mizzi fuq trust fund li għandu u ddikjaraħ għax skont huwa dawn jintużaw biex jitpoġġew miljuni kbar ta' flus u anqal dubji dwar l-użu tagħhom. Simon Busuttil kien sfidat għal iktar minn darba biex jgħid dan id-diskors barra l-Parlament mingħajr ma juża l-privileġġ parlamentari. L-istess sfida saret lill-Viċi Kap Beppe Fenech Adami iżda ħadd minnhom ma laqa din l-isfida.